Inselmilkom. Illum il-ħamis 19 ta' Novembru niftakru f'Sant'Agnese ta' Assisi. Nilqakom għal quddisa r-Rożarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif in-nies stess ta' Ġerusalemm ma femux il-missjoni ta' Ġesu u bis-supervja u n-nuqqas ta' fidi tagħhom waslu għal qerda tal-belt. Mulej, aħfer dnubieti u għatini l-grazzja li bħal Sant'Agnese ta' Assisi infassal ħajti fuq ir-rieda tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna tina dejjem li nġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax lena sħiħa u bla tmiem tinsab fli dejjem naqdu lilek li minnek jiġi kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni, lil dak li kien bil-qiegħda fuq it-tron rajtlu f'idu l-leminija ktieb miktub minn ġewwa minn barra, magħluq b'7 siġilli. U rajt anġlu ta' saħħa kbira qiegħed ixandar b'leħen jgħajjad. Min hu li jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli li għandu? U ħadd la fis-sema u la fl-art u lanqas taħt l-art ma kellu l-ħila jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. U jiena nfexxejt f'biħja kbira għax ma nstab ħadd li kien jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qalli: tibki xejn, ara, l-iljun tat-tribù ta' Ġuda, ir-rimja ta' David, ħareġ rebbieħ u se jiftaħ il-ktieb u s-7 siġilli li għandu. Imbagħad bejn it-tron u l-4 ħlejjaq ħajjin u f'nofs ix-xjuħ rajt li kien hemm ħaruf wieqaf bħal maqtul b'7 tiqrun u 7 għajnejn li huma s-7 spiriti ta' Alla mibgħutin fuq l-art kollha. U l-ħaruf resaq jieħu l-ktieb min id il-leminija ta' dak li qiegħed fuq it-tron. U kif ħal-ktieb marru jinxteħtu quddiem il-ħaruf l-4 ħlejjaq ħajjin u wkoll l-24 xieħ. Kull wieħed minnhom kellu ċetra u xi bwieqi tad-deheb mimlija bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin. U bdew jgħannu għanja ġdida u jgħidu: Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu għax int kont maqtul u b'demmek sibt għal Alla bnedmin minn kull tribù u sin, minn kull poplu u ġens u għamilthom għal Alla tagħna saltna u qassisin li għad isaltnu fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Għannu lil mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbibu t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-aħalliq tiegħu u jtennew wulid Sion bis-sultan tagħhom. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxar bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Għamiltna għal Alla tagħna saltna u qassisin. Bil-glorja jtennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir tal-Alla jkun fuq fommhom, dan ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha.
għamiltna għal Alla tagħna saltna u Assisi. Illum la twebsux qalbkom, iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalemm u kif ra beda jibkija u jgħid: Mhux li għaraft imqar int ukoll f'dan il-jum x'inhu taġid għalik. Imma issa dan hu moħħbi minn għajnejk. Għax qed jiġi żmien fuqek meta l-edewa tiegħek idawruk b'rampa u jalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġarfu lilek u lil uliedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli ma rafx iż-żmien taż-żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Il-bikja ta' Ġesu fuq Ġerusalem tintroduċina għall-aħħar żmien tas-sena liturġika fejn il-kliem ta' Ġesu u s-siltiet tal-Evanġelju jitkellmu dwar it-tmiem ta' Ġerusalem, it-tmiem tad-dinja, it-tmiem ta' kull wieħed u waħda minna f'din il-ħajja. Il-mulej Ġesu jibki fuq Ġerusalem, il-bikja ta' imħabba, ta' diqa u ta' dulur għal din il-belt li waħab u li fija kellu jiġi kundannat il-barra mill-ħitan tagħha kellu jiġi msallab, mitfun u mbagħad jirxoxta. Jibki lil Ġerusalem għaliex ma rfitx il-jum u ma rfitx x'inhu taġid għaliha. U din hija xi ħaġa li tista' ġallilna wkoll naħsbu ftit. Nitolbu d-dawl tal-mulej biex narfu x'inhu taġid għalina. Aħna kull ma nagħmlu anke l-iżbalji li nagħmluhom għax minn għalina se nkunu aħjar. Imma ħafna drabi ma nifhmux x'inhu tassew taġid għalina. Jekk inti tiltaqa' ma' wieħed li huwa ormai dipendenti mid-droga li jitolbok il-flus insistentement min għalih li bid-droga li se jieħu se jkun aħjar. Anke li jekk ma jħodix se jkollu uġieħ kbir, tbatija kbira. Imma fil-bidu forsi ma kellux min jiftaħlu għajnejh x'inhu taġid tassew għalih. Għalhekk jiena nitlob u mbirek il daw kollha li fl-edukazzjoni b'kuraġġ kbir jgħidulna x'inhu tassew taġid għalina. Kemm importanti li aħna nifhmu x'inhu tassew taġid għalina. Ħafna drabi dak li hu taġid għalina ma jkunx li żjed ħaġa li tattirana. Forsi tkun xi ħaġa li titlob minna anke sforz, ir-rażan, il-kontroll ta' nfusna. Imma kemm hemm barka meta aħna nifhmu x'inhu taġid għalina u nsegwuh. Il-bikja ta' Ġesu fuq Ġerusalem hija proprju minħabba li ma rfitx x'inhu taġid għaliha. Ejjew nitolbu dan id-dawl mingħand il-mulej. U fl-issin ukoll il-qawwa u l-kuraġġ li nagħmlu meta narfu x'inhu taġid għalina nagħmluh bil-qalb. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh
id-dawl tal-Ispirtu Qaddis tiegħu biex nifhmu dak li hu taġitalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu d-dawl tal-Ispirtu Santu li anke dan il-kuntest ta' pandemija nifhmu li meta nobdu lill-awtoritajiet tas-saħħa ikun tassew taġid għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk molquta bil-COVID-19 madwar id-dinja kollha, imma anke fostna. Nitolbu għal frontliners għall awtoritajiet tas-saħħa biex il-mulejja tihom id-dawl neċessarju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li telqu qabilna f'dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet, biex int mulejta tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina inti d-dawl neċessarju biex nifhmu tassew dak li hu taġitalina bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nilqa' mulej minn idejn is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej l-sagrifiċċju li sejrin nofru lil kobor tiegħek. Jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax in fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih imu l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibat ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-mafra tad-nubiet, għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbuk tilqana u qudiemek biex naqluk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes. Primilta kollha nitolbu biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswinna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla lista kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, il-roddu ħajl lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal morda kollha tagħna u għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn ta' dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, għaddaħannix fit tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja ħall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop mitinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slim għalik tagħna. Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li kunolf u f'dan għal-wit ta' dmuħ. E'amela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġin Marija. Klopalina għaddisom malla, Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kol-jum għatina l-lum għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tġrib iż-żahlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omma Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' Daw ta' dejjem, dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlopalina. imqazzom Alla, Itlopalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopalina. Om ta' Kristu, Itlopalina. Om il-Knisja, Itlopalina. Om tal-ħnina, Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlopalina. Om it-tama, Itlopalina. Om li zjed safja, Itlopalina. Om li zjed nadifa, Itlopalina. Om muxebba, Itlopalina. Om bla teba, Itlopalina. Om li tistoq li mħabba, Itlopalina. Om tal-aġeb, Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlopalina. Om ta' min ħalaqna, Itlopalina. Om ta' min salvana, Itlopalina. xebba kollu kaqal, Itlopalina. xebba li tistoq kull ima, Itlopalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlopalina. xebba kollok seta, Itlopalina. xebba kollok ħnina, Itlopalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopalina. mera tal-qdusija, Itlopalina. tron tal-erf, Itlopalina. bidu tal-ferħtana, Itlopalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlopalina. amara ta' kull grazzja, Itlopalina. amara ta' kull tjiba, Itlopalina. guarda mistika, Itlopalina. torri ta' David, Itlopalina. torri ta' lavorju, Itlopalina. dar ta' deb, Itlopalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlopalina. bib ta' sema, Itlopalina. kewba ta' filodu, Itlopalina. saħħa tal-morda, Itlopalina. ken tal-midinbin, Itlopalina. faraġ tal-migranti, Itlopalina. faraġ tal-imniktin, Itlopalina. għajnuna tal-insara, Itlopalina. sultana tal-anġli, Itlopalina. sultana tal-patriarki, Itlopalina. sultana tal-profeti, Itlopalina. sultana tal-appostli, Itlopalina. sultana tal-martri, Itlopalina. sultana tal-konfessuri, Itlopalina. sultana tal-verġni, Itlopalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlopalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlopalina. sultana mtella s-sema,
Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Affrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu Alla l-Alla għalina. Nitolbu. Olla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Birom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni id-direttivi għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.